Matul din il-ġimgħa f'pajjiżna ser isiru l-ewwel laqgħat informali marbuta mal-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Nhar it-Tlieta, il-Palazz tal-President fil-Belt Valletta ser jelqa' fih il-Ministru u s-Segretarji tal-Istat għall-Affarijiet tal-Unjoni Ewropea. Bil-laqgħa tkun ippreżeduta mid-Deputat Prim Ministru Louis Grech li se jippreżenta l-prijoritajiet Maltin. Spjegan iżjed id-Direttur Eżekuttiv għall-Media u l-Marketing Charles Mizzi. Se jitkellmu wkoll fuq il-proġett Ewropew skont il-fatturi interni u esterni li jikkonċerna dan il-proġett. Dawn din il-laqgħa wkoll se tkun qed issir bi preparazzjoni għas-summit informali li se jsir ġewwa Malta fi frar li ġej u l-avveniment ukoll ta' Ruma, ġifieri s-60 anniversarju mit-Trattat ta' Ruma li se jkun qed jiġi ċelebrat ukoll ġewwa l-Italja f'Marzu. Il-laqgħa l-oħra ser tkun maqsuma fuq jumejn, il-ħamis u l-ġimgħa, fejn ser jiġu diskussi l-affarijiet marbuta mal-ġustizzja u l-intern, b'sessjoni preżeduta mill-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici u sessjoni oħra ppreżeduta mill-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela. Fuq l-aġenda l-immigrazzjoni u materji dwar ġustizzja mill-aspett kriminali u ċivili. Diskussjonijiet li mbagħad jinbidlu f'leġiżlazzjoni fil-laqgħat tal-Kunsill tal-Ministri fi Brussell. Li jsiru ġewwa l-kapitali u f'dan il-każ huwa Malta, dawn huma jkunu bi preparamenti għal dawk il-laqgħat li jsiru ġewwa Brussell. Ġifieri hawnhekk Malta se jkun qed isiru diskussjonijiet li eventwalment ħajtpoġġew fuq l-aġenda għal laqgħat li se jsegwu ġewwa Brussell. B'dawn din il-ġimgħa mistennija jkunu żaru pajjiżna il fuq minn 800 persuna minn madwar l-Unjoni Ewropea, bil-fuq minn 650 delegat u mal-200 ġurnalist. Ta' min jinnota wkoll li apparti dawn iż-żewġ laqgħat ministerjali din il-ġimgħa jitkomplew għad kbir ta' laqgħat oħra tekniċi u konferenzi kemm f'Malta kif ukoll fi Brussell.